L-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali Fitch ikkonfermat il-credit rating ta' Malta fil-livell ta' A+ bi prospetti stabbli għall-ekonomija Maltija. Dan wara li f'Awwissu tas-sena li għaddiet olliet ir-rating ta' pajjiżna l-ewwel darba f'10 snin. Fitch irreferit għal bosta oqsma li waslu biex Malta baqgħet iżżomm livell ekonomiku eċċellenti. Fost oħrajn semmiet kif il-qasam bankarju f'Malta baqa' b'saħħtu. L-Aġenzija Fitch li magħrufa għall-analiżi bir-reqqa li tagħmel u kif ma tħares lejn wiċċ ħadd innutat ukoll iż-żieda fil-provista ta' djar li mistennija jimmoderaw il-prezzijiet tal-proprjetà f'pajjiżna. Hawnhekk Fitch issemmi wkoll kif it-turiżmu spara l fuq u li l-first time buyers gawdew minn tnaqqis tat-taxxa tal-boll. Fitch jinnutaw ukoll li l-indikaturi tal-governanza l pajjiżna skont il-kejl tal-Bank Dinji jitqablu sewwa ma' dawk ta' pajjiżi b'rating ta' AA li jfisser li skont il-kejl tal-Bank Dinji il-kwalità tal-governanza f'pajjiżna hija ugwali għal dik fl-aktar pajjiżi avvanzati fid-dinja. Fitch qed tara wkoll li matul din is-sena Malta se żżomm surplus fiskali ta' 1% tal-prodott domestiku gross. Dan wara li qabżet il-miri fiskali fl-2017 permezz ta' dħul taxxabbli u kapital li daħal mill-programm taċ-ċittadinanza b'investiment. Fir-rapport tagħha Fitch żiedet tajt ukoll id-dinamika li teżisti mad-dejn pubbliku hija favorevoli minħabba pagamenti baxxi ta' interessi. Dan fil-waqt li fl-2020 il-pis tad-dejn nazzjonali mistenni li jonqos għal ftit inqas minn 41% tal-ġid nazzjonali u bekk ikun taħt il-medja storika tal-pajjiżi b'rating A. Fitch laqgħet ukoll il-fatt li l-pis tal-garanziji tal-Gvern sewwa wara tmiem tal-garanzija temporanja li kienet ingħatat lill-Electrogas. Ir-rapport fuq Malta jżid jgħid li tkabbir fuq il-prodott domestiku gross se jibqa' robust b'5.6% matul l-2018. Fitch ħarset ukoll lejn ir-rata tal-qatt f'pajjiżna u spjegat kif din qed tkompli tonqos biex f'Ġunju li għadda kienet taħt l-4%. Ingħat ukoll ir-rata tal-inflazzjoni f'Malta se tibqa' waħda stabbli b'1.6% għal din is-sena u 1.8% għas-sena d-dieħla. B'reazzjoni għal dan ir-rapport pożittiv ieħor li Fitch għamlet fuq l-ekonomija fuq Malta, fuq Twitter il-Prim Ministru Joseph Muscat laqab b'sodisfazzjon il-fatt li għal darb'oħra Fitch ikkonfermat il-credit rating pożittiv fuq Malta u għatenna li għal kontrarju ta' dak li qed tgħid l-oppożizzjoni Fitch qed tara li s-settur bankarju f'Malta huwa wieħed b'saħħtu.